33 naqda volontarja Awċija ingħataw bejniethom €160,000 bħala parti minn żewġ skemi taħt il-Ministeru għall-Għawdex. B'kollox il-Ministeru irċieva 48 applikazzjoni u l-għaqdiet ibbenefikaw minn sa massimu ta' €5,000 kull waħda wara li sodisfaw il-kriterji stabiliti fil-linji gwida u anke mill-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji. L-għanewlieni ta' dawn l-iskemi huwa li jtejbu t-tessut soċjali, kulturali u ambjentali ta' Għawdex u anke l-faċilitajiet u l-organizzazzjoni ta' avvenimenti sportivi fil-Gżira ta' Tletolijiet. L-iskemi saru wkoll biex jippromovu u jinkoraġixxu kultura ta' volontarjat u partiċipazzjoni f'attivitajiet ta' volontarjat fih dan is-soċjetà Awċija. Il-Ministru għall-Għawdex Klint Camilleri qal li mindu l-Ministeru introduċa dawn it-tip ta' skemi, diversi għaqdiet volontarji wettqu proġetti innovattivi li tejbu il-ħajja tan-nies. Nemmen li hija inizjattiva importanti ferm sabiex inkomplu insaħħu s-settur tal-għaqdiet volontarji ġewwa l-Gżira ta' Għawdex u nħarsu quddiem għal aktar inizjattivi sabiex il-ħidma indispensabbli ta' dan is-settur tibqa' tifjorixxi.